32 sija jew 4 ta' 8 sigħat ser ikunu miżjuda mal-lif urġenti għall-familja bilan li l-ħaddiema jkollhom aktar serħan il-moħħ meta jkollhom bżonn jieħdu ħsieb xi membru tal-familja. Is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andi Ellul qal li din iż-żieda se tagħmel differenza pożittiva f'ħajja il-familji u qal li dan il-perjodu tal-lif huwa saħansitra iżjed minn dak li kien propost fil-manifest elettorali. Għandna sitwazzjonijiet fejn inti tkun filgħodu u ssib it-tfal ma jifilħux. Jew inkella jċemplu lek ommok u missierek li jkunu anzjani jgħixu f'residenza oħra illi jgħidulek isma' nqalanna xi ħaġa d-dar u titlaq minn fuq ix-xogħol jew tittieħu ġurnata lejf. U għalhekk ħassejna illi biqbil mal-imsieħba soċjali wara diskussjonijiet twal ħanejtek kif dejjem nagħmlu meta ndaħlu miżuri ġodda. Ħassejna li kellna nżidu dan il-lejf. Kompla jispjega li dan il-lif ser igawdu minnu wkoll dawk li għandhom kustodja legali ta' minuri, kif ukoll l-aħwa bejniethom f'każ ta' urġenza. Id-Direttur Ġenerali fid-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u l-Impjiegi Diane Vella Muscat qalet li dan il-qbil sar wara diskussjonijiet twal mal-imsieħba soċjali ma' trade unions u ma' rappreżentanti ta' min ħaddem. Flaqqa waħda li qbilna mill-ewwel, però għaliex ovvjament anke l-employer jara li dak li jkun ħajżdiedlu l-jiem illi ħaddiem jista' jaqbad u ma jiġix millum għallum fuq il-post tax-xogħol. Però brieda tajba bejn iż-żewġ naħat wasalna propju għal dawna 32 sija u anke biex bħala work-life balance jittieħdu nofshom mill-lif u anke nofshom mis-sick leave. Fil-konferenza ntqal li b'din il-miżura flimkien ma' miżuri oħra li daħlu tul dawn l-aħħar snin se jiġi assigurat li l-ħaddiema u l-familji jsibu dak il-bilanċ li qegħdin ifittxu sabiex jibqgħu attivi fid-dinja tax-xogħol, iżda fl-istess waqt jieħdu ħsieb il-familjari tagħhom. Intqal li din qed tkompli żżid mal-katina ta' miżuri li nataw lill-ħaddiema f'dawn l-aħħar snin, fosthom il-lif tal-ġenituri, il-lif tal-paternità, il-GST għall-missirijiet self-employed, kif ukoll il-5 time cares leave li issa 3 minnhom huma biħlas għall-ħaddiema fis-settur pubbliku.